Il-Papa Franġisku spiss kien ifakkarna biex ma ndawrux ħarsitna mis-sofferenza u d-batija tal-immigrati jekk imsejħa illegali li f'ħajjithom kienet ifittxu ħajja aħjar. Kien jistedinna nħarsu lejn għajnejhom u nisimgħu b'widnejna l-istorja tal-ħajja tagħhom. Insiru qrib tagħhom bħalma allimna Ġesu fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Nsellmilkom u nistedinkom għal 242 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jekk hawn marda li tmiss miljuni ta' nies fis-soċjetà tagħna llum, din hija il-marda jew il-fenomenu tas-solitudni. Kulħadd tant medi bih innifsu u bil-ħajja tiegħu li qajla għandna ċans nisimgħu id-batija tal-oħrajn, inħarsu lejn minnu waħdu u nisimgħu l-istorja tiegħu. Fil-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd, Ġesu jagħtina tagħlima sempliċi imma profonda ħafna fuq il-neċessità li d-dixxipli tiegħu jiftħu għajnejhom, widnejhom, qalbhom, idejhom u riġlejhom għal minnu inqas ix-xurtjat minnhom. Għad-domanda tal-iskriba minnu il-proxmu tiegħi, Ġesu jwieġeb bil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb li ma jibqax miexi meta jara il-moribond il-marit mitluq f'nofs ta' triq bħalma għamlu l-qassis u l-levita ludi, imma jersaq lejh, idowwilu il-ġrieħi u jipprova jieħu ħsibu sakemm dan ifieq. Imma atteġġament ta' min jersaq qrib minnu inqas ix-xurtjat. Imma atteġġament ta' ħajja ta' qalb miftuħa għal min qed ibati, għal minu waħdu, għal minu marit, għal min huwa inqas ix-xurtjat minna. X'talima sabiħa u qawwija jagħtina l-mulej Ġesu. Forsi l-isbaħ atteġġament nisrani huwa dan imlaqqam fl-imħabba u l-atteġġament tal-ftuħ tal-qalb għal-karba tal-oħrajn. U l-atteġġament ta' ħajja li aħna forsi anki bla kliem inkunu qrib min qiegħed ibati. Jalla l-mulej jagħtina l-għajnejn, il-widnejn, il-fom, l-idejn, ir-riġlejn tas-Samaritan it-tajjeb. Biex bħal mulej Ġesu li dejjem jersaq lejna fid-dwejjaq tagħna, aħna wkoll inkunu kapaċi nkunu preżenza ta' kuraġġ u ta' fejqan għall-oħrajn. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.